Ix-xogħlijiet fl-iskola tal-Qawra jinsabu fl-aħħar fażi tagħhom u ser tkun tista' topera f'din l-istess sena skolastika. Dan il-proġett b'investiment ta' 12 miljun euro huwa parti minn ħolqa ta' proġetti tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda u li ser ikun qed jikkumplimenta l-iskola primarja eżistenti fil-Qawra. Ħabbar dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol hekk kif spjega li x-xogħlijiet kellhom jifqu minħabba inċident. Fil-fatt il-qorti ħareġ digriet biex jifqu x-xogħlijiet sakemm isiru l-investigazzjonijiet u l-verifiki neċessarji. Fl-istess qarrja l-Ministeru għall-Edukazzjoni għalli apparti din l-iskola ġdida ġewwa l-Qawra jinsab għaddej xogħol bi proġett kapitali ta' investiment sostanzjali fl-iskejjel taż-Żejtun, Marsa Xlokk, San Ġiljan, il-Ħamrun, Bla tal-Bajda, Marsa, Żebbuġ u f'numru ta' lokalitajiet f'Għawdex. Intant il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo żar il-kulleġġ San George Preka fil-Ħamrun fejn hemmhekk qed jinbena pont li ser jaqqad żewġ binjiet tal-kulleġġ. Dwar dan il-proġett One News tkellem mal-kap tal-iskola Dorjen Portanier Mifsud. Hekk kif spjegat kif il-ħajja tal-edukaturi u tal-istudenti se tkun iżjed faċli b'din l-istruttura l-ġdida. Skop aħħari tiegħu huwa illi jkun hemm inqas telf ta' ħin kemm għall-istudenti kif kollha għall-allima bejn lezzjoni oħra. Għax hekk jifrankaw il-ħessil li jqogħdu jimxu ma' blokk, jinżlu jerġgħu jitilgħu hekk għall-inqas ikunu jistgħu jibqgħu għaddejjin minn naħa l-oħra. Waqt iż-żjara tiegħu, il-Ministru Bartolo awgura lill-istudenti kollha sena skolastika mill-iktar produttiva u appella sabiex kulħadd iġib ir-rispett lejn il-professjoni tal-edukaturi. Jistudjaw bis-serjetà, jirrispettaw ħafna lill-edukaturi, appellu koll il-ġenituri biex jirrispettaw lill-edukaturi. L-aqwa edukazzjoni dejjem hi fejn naħdmu flimkien, studenti, edukaturi, ġenituri, is-soċjetà kollha kemm hi. Matul din is-sena saru wkoll xogħlijiet ta' manutenzjoni f'diversi skejjel tal-Istat li jinkludi investiment ta' 5,210 imwejjed, 7,810 siġġijiet ġodda u kważi 11,000 loker ġdid, filwaqt li ġew mbajda ma' 23,000 metru ta' kuraturi u 636 klassi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.